Viva Viva l-Karnival! Le dan il-karru mhux wieħed minn dawk li se jkunu qed jikkompetu waqt il-Karnival ta' din is-sena. Dan hu karru xogħol Knowil Borg, karru tal-ħelu li ilu jaħdem fuqu mill-bidu ta' dan ix-xahar. Iżda it-tema ta' dan il-karru x'inhi? Bi-spettaklu tal-lajna sibna ż-żejt u f'baħar wieħed ħarisna l-ambjent. Ġifieri taf li hemm Simon Busuttil u Claudette Paċ qegħdin fuq baħar ishom mitlufin, għandu tromba fuq affarijiet ta' satira qed iħarsu l-ambjent. U fil-bidu lew ma titlej li Montezin sewwa. Spinġa qed tagħmel ix-show, u mbagħad hemm Joseph Muscat qiegħed fuq il-Buzz, Bassis de Leon għalhekk dak wiċċ tal-jum. Għax Bassis de Leon, sajjeb. Hekk speċi ta' mbagħad hemm Joe Mizzi, ġo sutank taż-żejt, għax dejjem jgħid li ħansibu ż-żejt u dawn l-affarijiet. Affarijiet ta' satira. Knowil spjegalna kif ġib l-idea li jagħmel dan il-karru. Di ġietni tal-idea, di vera ġiet ta' malaj. Infatti anke hu jaħdem manwali. Jiena xtaqtu jaħdem motor jew xi ħaġa, fimt, imma żmien kien kontrina la ġie jaħdem manwali. Għalilna wkoll x'ingredjenti uża biex bena dan il-karru. Minn barra kollu tal-ħelu. Ġifieri l-uċuħ kollha tal-ħelu, il-bini kollu tal-ħelu, kollox tal-ħelu. Però taħtu għandu struttura bil-fors biex nżommu fuq xulxin. Knowil Borg għalilna li għas-sena d-dieħla diġà għandu xi ideat ta' x'tip ta' karru jista' jagħmel. Iżda għalissa inħallukom tgawdu dan.